Il-ġimgħa Malta u r-Renju Unit iffirmaw qafas ta' kooperazzjoni bilaterali f'diversi oqsma biex bekk iċ-ċittadini taż-żewġ stati se jkunu qegħdin igawdu aktar mir-relazzjoni eċċellenti bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-ftehim kien iffirmat mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Borg f'isem pajjiżna u s-Segretarju tal-Istat għall-Affarijiet Barranin u l-Commonwealth tar-Renju Unit James Cleverly. Dan il-qafas mistenni li jolqot bosta aspetti fosthom il-politika internazzjonali taż-żewġ stati, is-sigurtà u d-difiża, l-amministrazzjoni pubblika, is-saltna ta' dritt, il-kummerċ, l-investiment, it-tibdil fil-klima, l-edukazzjoni, is-saħħa, is-sostenibilità, ir-riċerka u l-innovazzjoni u l-kultura. F'konferenza tal-aħbarijiet wara li kien iffirmat dan il-qafas ta' kooperazzjoni, is-Segretarju tal-Istat James Cleverly innota kif ir-Renju Unit jara f'Malta alleati li ħaddan ħafna valuri u prinċipji simili. And the reason that our relationship with Malta on these issues is so very important is because time and time again we find ourselves instinctively viewing challenges in the same way and seeking solutions in the same way. That is something which means that we know that Malta is an important and reliable partner and friend. U għatem jgħid kif l-iffirmar ta' dan il-ftehim mhuwiex it-tmiem imma il-bidu ta' din il-ħidma biex il-ftehim ikun attwat fil-ġejjieni. Waqt id-diskors tiegħu Cleverly tkellem ukoll dwar il-ħidma ta' pajjiżna fuq livell globali fosthom bil-Presidenza fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti li juri l-importanza ta' pajjiżna fil-politika internazzjonali. Cleverly aċċenna għal kuntest li fih pajjiżna qed jagħmel dan feluq l-ewwel anniversarju mill-bidu tal-gwerra fl-Ukrajna. Il-Ministru Malti għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Borg irreċiproka l-istess sentiment ta' Cleverly fejn sostna li Malta tara fir-Renju Unit ġurisdizzjoni importanti għall politika internazzjonali li ħaddan pajjiżna. Il-Ministru Borg qal kif pajjiżna qiegħed iħares il quddiem għal aktar ħidma u kooperazzjoni bejn iż-żewġ stati sabiex iż-żewġ popli rispettivi jkomplu jkawdu mill-frott ta' relazzjoni eċċellenti li għandhom Malta u r-Renju Unit. We look forward. I think the vast areas of cooperation that we just agreed upon is now up to us as government ministers to make sure that our colleagues and their respective teams start reaping the fruits. Waqt il-laqa li kellhom iż-żewġ politiċi tkellmu wkoll fuq temi oħrajn fosthom il-Libja, il-migrazzjoni kif ukoll ir-relazzjoni tar-Renju Unit mal-Unjoni Ewropea.